Il-proċess tat-teħid tat-tilqima tal-influenza u tal-booster tal-variant Omicron tal-COVID-19 mhix iġmielu. Huwa proċess li nbeda fi 17 ta' Ottubru meta beda jingħata tat-tilqim lil dawk tal-fuq minn 55 sena u lin-nies vulnerabbli. Mit-tnejn beda jingħata lill-pubbliku ġenerali. It-tnejn fil-Odwan juża l-ċentru tas-saħħa fejn bdew jingħataw il-vaċċin tal-influenza u l-booster lil kull min jixtieq jeħodhom. L-infermiera Mariella Fenek qalet li r-rata tat-tilqim hija waħda tajba fil-waqt li spjegat il-proċess tat-tilqim tal-influenza. Ir-rata mhixja tajba, tfal taħt 17-il sena imorru l-immunization clinic, 17-il sena il-fuq jiġu hawnhekk ġol health centers ta' Malta u għawdex kollha. U importanti li kull min mu juhu l-vaċċin kemm tal-varjant kif ukoll tal-influenza juhmiegħu il-karta tal-identità. Fil-każ ta' dawk li jbatu b'mard kroniku, trid tiġi preżentata wkoll il-karta s-safra jew inkella ċertifikat tat-tabib li juri l-kundizzjoni medika tal-persuna.